Kompli l-kampanja ta' Żgħażagħ Ħajmin din id-darba fraħal ġdid. Mijiet ta' żgħażagħ qasmu l-manifesti elettorali tal-Partit Laburista u tkellmu ma' dawk kollha preżenti dwar il-proposti tal-Partit Laburista. Permezz ta' promo track f'din l-attività intweraw ukoll numru ta' features li komplew waslu l-messaġġ ta' għada nazzjonali li l-Partit Laburista qed iwassal matul din il-kampanja. Din kienet it-tielet Action Day li ġiet organizzata waqt il-kampanja Ħajmin. Bl-ewwel Action Day tieħu liż-żgħażagħ fil-Gżira Awċija u dik tal-ġimgħa li għaddiet f'Taslima. Għall-Action Day tal-lum attendew ukoll id-Deputat Mexxej Laburista Dr. Tony Abela u kif ukoll is-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Dr. Lidja Abela. Il-kampanja Ħajmin ser tkompli nhar il-ħamis li ġej b'attività kbira żgħażagħ fil-Padiljuni ta' Kordin. Din l-attività ser tieħu l-forma ta' rally kbira żgħażagħ Maltin u Għawċin kollha.